Il-perit Adriana Zammit, waħda mill-5 akkużati li tresqu bil-qtil involontarju ta' Jean Paul Sofija wara li ġiet konkluża l-inkjesta maġisterjali, bdiet titrasferixxi ammonti sostanzjali ta' flus u proprjetà lil terzi persuni. Dan ħareġ mir-rapport tal-inkjesta maġisterjali tal-Maġistrat Inkwirenti Marzen Farrugia, fejn innutat li dan ma jirriżultax li huwa reat iżda fil-futur jista' jsir relevanti f'każ li tkun ordnata tħallas għad-danni u allura jkollha l-kredituri jiġru warajha. Jidher li l-perit Zammit bdiet tagħmel dan sa ġimgħat wara li seħħ il-każ u fil-fatt jissemma ċertu wieħed Christian li l-perit bdiet tikkomunika miegħu fit-3 ta' Jannar ta' din is-sena, xahar eżatt wara li ġarfet il-binja f'Kordin li ħallit mejjed lil Sofija u darbet ħaddiema oħra. Dak li għamlet u qed tagħmel il-perit Zammit huwa biex tistultifika drittijiet ta' kredituri potenzjali futuri u allura fil-futur dan l-aġir jista' jiġi investigat b'mod ulterjuri għal reat ta' frodi, qalet il-Maġistrat Farrugia fir-rapport tagħha. L-inkjesta maġisterjali nnutat kif il-pjanti tal-perit Adriana Zammit kien hemm istruzzjonijiet dwar il-ħadit li kellu jitwaħħal ġol blajjed, iżda ma kien hemm l-ebda istruzzjoni dwar x'ħadit kellu jintrabat minn blata għall-oħra. Ingħat ukoll il-perit Zammit kienet toqgħod fuq ritratti mibgħuta u l-ħaddiema qatt ma lemħuha fuq il-lan tax-xogħol għalkemm ingħat ukoll li hi kienet iżżur il-post. Intqal ukoll li anke Matthew Schembri kien responsabbli fuq il-lan tax-xogħol u hu wkoll kien joqgħod fuq ritratti mibgħuta. Fil-fatt, Jean Paul Sofija kien jibgħat ir-ritratti u bagħat l-aħħar ritratt ftit eżatt qabel iġġerfet il-binja. Intqal li l-ħaddiema li kienu qed jaħdmu fuq il-binja ma kellhomx għarfien biżżejjed fix-xogħol u wieħed mill-ħaddiema biss kien mar kors ta' nofsinhar f'post bħal Qormi li lanqas u magħruf kienx liċenzjat. Il-5 persuni akkużati nataw il-libertà proviżorja u tresqu wara 16-il seduta tal-Maġistrat Marzen Farrugia f'inkjesta maġisterjali li ħadet ma' 8 xhur biex titlesta. Darba minnhom il-Maġistrat ħadet xahar u nofs biex laqqa seduta bejn waħda u oħra. Kien il-Prim Ministru Robert Abela li ppubblika r-rapport tal-Maġistrat Marzen Farrugia tal-inkjesta maġisterjali dwar dan l-inċident li seħħ f'Kordin.